F'konferenza tal-aħbarijiet il-Prim Ministru qal li nhar il-ġimgħa li ġej se jrimarka r-ritorn għan-normalità li tant ilna qaċċana għaliha. Se nirritornaw għal ħajja tan-normalità kif nixtiequha grazzi għall poplu Malti Wawċi li kien dixxiplinat u għall-impenn tal-ħaddiema tas-saħħa fost l-oħrajn. Saħa il-Prim Ministru Robert Abela f'Kastilja fil-preżenza tal-ġurnalisti. 5 ta' Ġunju se jidħlu fis-seħħ it-tneħħija tal-bqija tal-miżuri restrittivi illi konna daħħalna f'daw l-aħħar ġimgħat. Infakkar li fl-4 ta' Mejju tneħħew l-ewwel set ta' miżuri restrittivi, 22 ta' Mejju tneħħa it-tieni set ta' miżuri. Ir-riżultati mill-aspett mediku mhux talli ma telgħux il fuq, ġifieri dik li tkellmu dwar l-spike jew it-tieni mewġa, mhux talli ma materializzatx, talli bis-saħħa ta' kulħadd bil-ħidma illi għamel kulħadd, in-numri baqgħu niżlin l-isfel. Semma kif mill-ġimgħa 5 ta' Ġunju se nkunu qed niffaċilitaw u nissimplifikaw il-protokolli. Fuq kollox nhar il-ġimgħa il-5 ta' Ġunju se timmarka milestone li hija importanti ħafna. Kif nafu f'dawn l-aħħar ġimgħat ma' tneħħija ta' kull miżura restrittiva kien hemm protocolls illi daħlu in effett sabiex niżguraw illi l-ftuħ tal-istabbilimenti jsir bl-aktar mod safe sabiex dejjem jinżamm il-prinċipju ta' is-saħħa l-poplu tibqa' l-ewwel. L-istess nhar il-ġimgħa ser inkunu qegħdin nimxu b'dan il-prinċipju imma billi niffaċilitaw l-affarijiet b'mod sempliċi. Ġifieri se nżommu dal-prinċipju ewlieni tas-saħħa tal-poplu tibqa' l-ewwel imma se nkunu qegħdin nissimplifikaw l-affarijiet. Il-Prim Ministru qal li d-distanza soċjali għandha tibqa' tinżamm filwaqt li jaċċenna fuq l-iġene fosthom il-ħasil sew tal-idejn u l-ilbies tal-maskri. Il-Prim Ministru semma wkoll kif issa għandna data ċara tal-ftuħ tal-ajruport u Malta se jkollha titjiriet u vjaġġi lejn 19 il-pajjiż. Dr. Abela qal ukoll li bħallum ġimgħa it-tnejn 8 ta' Ġunju se jiġi ppreżentat budget multimiljonarju biex nagħtu stimulu lill-ekonomija u nirringrazzjaw lin-negozji tagħna li kienu tant reżiljenti. Issa il-waqt li nkomplu ninċentivaw il-bżulija, qal il-Prim Ministru. Intant id-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearn qal li l-gwerra tal-coronavirus irbaħnija u issa iridu ngħixu fil-paċi. Din il-gwerra aħna rbaħnija. Din il-gwerra rbaħnija u issa rridu nerbħu il-paċi. Vera illi għatem pajjiżi fejn hemm il-coronavirus madwar id-dinja, imma ma jfissirx li għax hemm il-ġdid pajjiżi oħra irridu nibqgħu bil-gwerra ġewwa Malta wkoll. Għalhekk aħna llum nistgħu nieħdu daw il-passi li qegħdin insemmu għax qegħdin f'sitwazzjoni daqshekk tajba. L-R factor llum huwa ta' 0.5 baxx. Il-numri ġurnata wara l-oħra qed ikunu baxxi. Chris Fearn qal illi jekk xi darba terġa' tfeċċ pandemija l-qasam tas-saħħa tagħna u mħejji għal kull eventwalità. Fil-konferenza tal-aħbarijiet tabbar ukoll li se jiftħu childcare centers bi protokolli ċari u eventwalment anki l-iskejjel. Lum il-ġurnata issa naraw li fis-sitwazzjoni li qegħdin bħalissa, issa propju nistgħu niftħu childcare centers, però ħajkunu b'differenza. Ħalli jekk il-ġenituri nkun nistgħu iktar inserħulhom moħħhom meta huma jkunu qegħdin jibagħtu it-tfal tagħhom f'dawn iċ-childcare centers. Is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika, il-Professur Charmaine Gawci tkellmet dwar l-attivitajiet tal-mwassa u qalet li ma jistgħux jiġu organizzati attivitajiet bħalma kellna is-sajf tas-sena l-oħra. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.